Il-Gvern se jesiġi li jitħallas l-ammont xieraq u dovut brabta mal-bdil fil-kundizzjonijiet tal-art tal-Fortina. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg meta kien qed iwieġeb mistoqsijiet mal-midja brabta mar-rapport tal-Awditur Ġenerali li ġie ippreżentat it-tnejn fil-Parlament. Rapport li elenka nuqqasijiet fil-proċedura li ntużat mill-Awtorità tal-Artijiet lura fl-2019. U niżguraw illi kull ċenteżmu dovut lill-poplu għandu jiġi żgurat mhux f'dan il-każ biss imma f'kull każ ieħor. Jiġifieri għaliex le jekk wieħed jara illi ikun hemm ġustifikazzjoni li l-ammont l-isfel jew il-fuq ma kienx l-ammont xieraq, wieħed jara li l-ammont xieraq ikun imħallas. Id-Deputat Prim Ministru li wkoll jippresjedi il-Kumitat Parlamentari dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika tenna li fis-sigħat li ġejjin se jlaqqad dan il-Kumitat b'urġenza. Dr. Borg qal li hawnhekk se jitlob lill-Awditur Ġenerali biex jipprovdi l-informazzjoni xierqa li l-Parlament qatt m'għandux fuq il-każ, dan fid-dawl ta' informazzjoni ġdida li saret magħrufa permezz ta' rapport. Aħna maħniex qegħdin hemmhekk biex nipproteġu lil min ħeba dak id-dokument minn quddiem il-Ministru, Segretarju Parlamentari, il-Kabinet tal-Ministri u l-Parlamentari kollha. Jiġifieri aħna qegħdin hemmhekk biex niddefendu lill-poplu. U allura anke bħala ċer tal-Kumitat fis-sigħat li ġejjin se nkun qed inlaqqa il-Kumitat tal-Verifika b'urġenza, nkun qed nitlob lill-Awditur Ġenerali jipprovdi dik l-informazzjoni illi l-Parlament la kellu dakinhar u qatt anqas għandu sal-lum għaliex fir-rapport jagħmel referenza għaliha iżda ma nsibuhiex. U kompla jisħaq li din id-diskussjoni għandha ssir b'mod miftuħ filwaqt li appella biex ikun hemm il-kooperazzjoni tal-Oppożizzjoni u s-settur privat f'dan il-każ. U dan il-Kumitat għandu jara illi tħallas il-prezz ġust u jekk le jiskopri x'inhu l-prezz ġust. U ovvjament wieħed jara li kull ċenteżmu illi l-Gvern jixraq u jiġbor ta' dik il-kundizzjoni tinġabar.